ġimgħa festivalari tagħna. Numerużi għal l-attività li permezz tagħha anke l-awla l-ġdid għallu l-ħadem kull dan l-aħħar xhur minn ħibna Lewis xwierek ukoll Grek. U nagħmlu nixtaq bħala toppi minn attività. Ukoll ħadmu ħafna nies fih għandna l-arba ġiet iddiżinjata mill-artista Ġorġek u Zara, u maskolti qegħdin minn diskortu Renix magħna wkoll. Ma kienaw ovvjament rajnu ħafna nies, ix-xogħol tal-ħadid sar Tinga, Karwana, ħafna membri ovvjament, u dan ġie kommissjonat kummissjoni għal-mar, xajnu nagħmlu l-isbiet tas-soċjetà tagħna. Ovvjament x'intaw l-arba settu sabiħ ma naħaf il-kompjuż u għafkollu euro, illi ovvjament tisser tal-responsabilità biex nżaw għal-nalbu u l-ġadid għajfu l-arbu tinġbali tas-soċjetà. Jiena għandix xintaw għamel ringrazzja wkoll ma' s-sena Karwana l-ħanetek il-riżoli bil-lemeni għal-proġett, ma' moħra li wettaqnija, ullu il-taħdina s-sedetana jisimbolizza s-soċjetà ma' kolla u l-istri Grazie Alex, proset u grazie wkoll il-Belġu li kull min ikkontribwixxa għaliex naf kemm taħdmu mhux bis-Senfest ma anke għall-lokalità matul is-sena sħiħa diversi attivitajiet differenti. Aħna nieħdu gost li magħkom hawnhekk u nieħdu gost li nappoġġjawkom kull fejn nistgħu għaliex għalina intom tagħmlu xogħol importanti ħafna fil-komunità u naħseb Birżabuġa hija fortunata ħafna li għandha dik li jżommu l-komunità ħajja u naf kemm intom tagħmlu diversi sforzi b'mod volontarju biex dak is-sens ta' komunità nżommu ħaj ħafna ta' Birżabuġa. Awguri għal din l-okkażjoni, awguri wkoll issa għall-festa, però l-ikbar awguri għall-ħidma tagħkom biex tibqgħu għaddejjin b'dan il-mod l-sezzjoni tagħkom ta' żgħażagħ, sezzjoni għal-mar, sezzjoni kollha ħalma ħalli żgur lil ħadd barra imma tafu li ħatibqgħu nsibu l-appoġġ tagħna għax naf kemm tagħmlu xogħol pożittiv fil-lokalità. Allura proset mhux biss illum imma anki għal dak kollu li tagħmlu matul is-sena kollha. Buongiorno kulħadd l-aħwa, kemm hu sabiħ li dal-għodu il-ħadd qegħdin miġburin hawnhekk niċċelebraw xi ħaġa sabiħ. Tixgħal it-television tara-gwerer, tara mill-pajjiż, tara inkwiet u ġlied. U mbagħad din il-gżira żgħira għandek dal-oażi fejn in-nies jagħmlu attivitajiet fih, jiffesteġġaw, jieħdu gost fil-kien. U għalhekk niċċelebraw das-sens qawwi ta' volontarjat ta' komunità li ġib il-kultura. Il-kultura l-għamma hija xi ħaġa sabiħa. Mhijiex flussu, inti meta tinvesti fil-kultura qed intom semmejt minn 3 euro. Investiment biex għamilna dal-arba, biex tarna l-arbu mill-iżbar. Daka mhux flussu, dak huwa bżonn. Għax aħna rridu wkoll nieħdu ħsieb l-espressjoni kulturali tagħna ġibna mill-ġid. Il-kultura hija kollha ġid. Kollu sabiħ u kollu pozittiv. Aħna fejn naraw il-ġid u fejn naraw il-pozittiv, se ssibuna dejjem warajna. Grazzi ħafna ħbieb, proset Alex, Benji, proset il-Kumitat kollu Martin, CNB, il-kulħadd, proset mill-qalbi u għajja komplu naħmu għal-festivalna. Komplu jikbru iktar u jsiru għajja. Grazzi ħafna. Sagretato tagħna tal-leġi trasportat minn ħażabar ringrazzjaw il-Beni sar il-Row. Thank you, Jason. Żewġ kelmiet żgħar. Nixtieq nirringrazzja l-membri kollha
il-Kommissjoni għal-Mar u l-lajnuna kollha li sibt biex sar dal-argu. Grazzi l-kulħadd ma jxinsa l-membri u kull min il-persecution kollha, għax meta nmorru li xkodor tudor, kulħadd bitina. Grazzi l-kulħadd il-membri u l-Mar. Daw iż-żminijiet tal-festa u ma' żminijiet sbieħ għall-komunità kollha, jekk nħu gost li jaslu dawn il-ġranet fejn inkunu flimkien niċċelebraw flimkien. Kwella jmien jgħidlek isma' l-festa kappilla li ngħidulhom jiena nħu gost li jasal iż-żmien tal-festa għax in-nies issa maħdmu flimkien nikkomunikaw bejnietna għaw il-ħeġġa u l-enerġija u ningrazzja l-Alla ta' din il-komunità li ninsabu fiha u tat-teżor li intom għandkom li xkultat mhux dejjem tkunu konxju tiegħu. Meta l-ħafna titli misbiet li għaw għaddejjin. Ek illum bħala talba fil-bidu ekka daw il-ġranet fil-fatt biex ngħidu hekk ta' żmien tal-festa dan ix-xahar. Ġibt talba speċjali għalina. Ek talba illi la darba ħejta dan l-ardu fuq il-gazzin tfakkarna illi aħna nħarsu dejjem il-qudiem. Nħarsu dejjem il-qudiem meta biex nimxu l-qudiem dejjem ninħelsu mill-affarijiet negattivi tal-passat tagħna. Ta' dak li forsi xi kultanti jassar, ta' dak li xi volt fil-memorji tagħna ta' żminijiet ilu, itellifna milli nkomplu nibnew flimkien bħala komunità. U għalhekk nagħmel din it-talba qed nixtieqkom li tgħiduha f'qalbkom jew tgħiduha miegħi. Mela, ejja spiritu qaddis flimkien, ejja fil-fond tal-memorji tagħna, neħħi minna dak kollu li negattiv, naddafna mill-weġġat tal-passat tagħna, minn kliem forsi negattivi li ċebejna, minn xi rabja li kellna jew li ċebejna, jew minn xi nuqqas ta' aċċettazzjoni fil-ħidmiet tagħna fil-komunità. Għamel li dawn il-momenti jgħinuna biex narfu l-popol tiegħek u li meta nħarsu l-fuq lejn il-bandera li ħadd ittajjar, tfakkarna li s-sejħa tagħna hija li ħarsitna ma tkunx lejn l-art imma lejn is-sema. U li aħna qegħdin hawnhekk pellegrini tat-tama din is-sena tal-ġublew li tfakkarna li San Pietru qed hemmhekk biex ninna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U li aħna ix-xifri tiegħu biex nimitaw, inħobbu u nibnu komunità li toġobni. U għalhekk nitolbu kolej biex tberk din il-komunità, tberk il-membri tal-Gazin, tberk dan l-arblu li ħajfakkarna fis-sema, fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. خليك كيفين وخليك كيفين لو فايت اسبيسيال